Il-preskrizzjonijiet tat-tobba l-mediċini mistennija jibdew ikunu stampati minn fuq database online minflok jingħataw bil-miktub. Din is-sistema tnediet uffiċjalment mill-Ministru Chris Fearne l-erba' filgħodu fejn it-tabib Ivan Kaċċattolo spjegalna kif se tkun qed taħdem din is-sistema. Il-data li qiegħda tiġi inkluża fis-sistema qiegħda tittieħed mill-mediċini li jkunu nataw il-pazjent mingħand l-ispiżjar bħalissa. Jiġifieri anki jekk stess jiġifieri kien imur għand tabib privat, il-mediċini li kien qed jieħu xorta ħansibuhom hemmhekk fuq is-sistema. Xi ċentri tas-saħħa diġà qed jagħmlu użu minn din is-sistema l-ġdida, dan billi l-pazjent jagħti n-numru tal-karta tal-identità lit-tabib u dan tal-aħħar jaċċessa l-informazzjoni online. Ir-riċetta l-ġdida li se jieħu l-pazjent se tkun stampata u ppreżentata fl-ispiżerija meta dak li jkun imur jixtri l-mediċina l-ġdida. B'hekk is-servizz li qed jingħata lill-pubbliku se jitjieb u jsir iktar effiċjenti bi-sistema tassigura li t-tabib ikun jaf eżatt x'għandu bżonn il-pazjent li għandu qudiemu minħabba li l-informazzjoni mhux se tkun żbaljata. Ukoll it-tabib ħajkollu aċċess dirett minn fuq il-kompjuter tax mediċini qiegħed jieħu attwalment il-pazjent, mhux dak li kien jieħu qabel u llum ma għandu bżonnhom. U dan jfisser li l-pazjent ħajjieħu eżatti dak li għandu bżonn bid-doża u kwantità li għandu bżonn biex bekk inkunu nistgħu naqtaw il-ħela fil-mediċini. Sa tmiem din il-ġimgħa iktar ċentri tas-saħħa se jibdew jużaw din is-sistema. Bilan finali jkun li s-sena d-dieħla din tkun estiża fil-bereġ kollha ta' Malta u Għawdex, b'kull tabib ikun infurmat sew ta' kif għandu jħaddem din is-sistema. Kaċċattolo spjega kif tobba li s'issa għamlu użu mis-sistema l-ġdida sabuha komda u faċli biex iżommu monitoraġġ meħtieġ fuq il-pazjenti tagħhom. Din se tkun qed tagħmel faċli wkoll ħajjat il-pazjent u l-ispiżjar li fejn normalment kien ikollhom iżebġu għajnejhom ftit iżejjed biex jarfu l-kitba tat-tabib, issa kollox se jkun ċar u stampat.